Jum mhux tas-soltu fil-kwartieri ġenerali tal-Forzi Armati f'Ħalluqa. Jum ta' sodisfazzjon kbira għal 88 żagħżugħ u żagħżugħa illi temmew 18 il-ġimgħa ta' taħriġ u kull xorta ta' sfidi, fosthom dawk fiżiċi u militari illi fihom ġew eżaminati l-ħiliet tagħhom li jibdew karriera fil-militar. Taħt it-tmexxija dixxiplinarja tal-uffiċjali militari u għar-ritmu tal-marċi militari, ir-rekluti l-ġodda 79 żagħżugħ u 9 tfajliet fosthom 14 il-lawċi urew ftit biss mill-ħiliet li kisbu tul it-taħriġ tagħhom fil-passing out parade li fissret uffiċjalment il-bidu tal-karriera tagħhom fl-armata fir-rank ta' gunner. Luka Buġejja ngħata t-titlu tal-aqwa rekluta u magħna fisser l-esperjenza tiegħu tul dawn il-5 xhur. Il-bidu der ħajkun reklutaġġ intensiv għax konna ammont kbir ta' nies. Bħala training kien bażat kollu fuq stamina, affarijiet fiżiki kemm inti tiflaħ għal-ċirkostanzi li stajn għalek, ma fl-aħħar dejjem tiġik bħala onorat għall-affarijiet li tkun għamilt. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia kif ukoll il-Brigadier tal-Forzi Armati Jeffrey Kurmi illi ispezzjonaw lis-soldati l-ġodda illi taw wirja preċiża fil-parata. Il-Ministru Farrugia qal li l-Armata mhux biss tkompli tibni d-dixxiplina fil-bniedem imma wkoll isservi ta' aspirazzjoni biex jibqa' mixi l qudiem. Xi ħaġa li saħaq magħna wkoll is-soldat Luka Buġejja. Ħaġa li hija hemmhekk għal karriera mhux ġast mort tax-xogħol u ma tafx ħajġri, ma inti għandek futur il qudiem dejjem kienet l-aspirazzjoni tiegħi bil naħdem xi qudiem. Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta waqt li feraħ lir-rekluti taħħar li l-Gvern żieda fil-fondi allokati għat-taħriġ fl-Armata. Żied jinnota wkoll kif sfortunatament l-Armata għadha l-bogħod milli tilħaq il-miri tagħha f'dawk li huma soldati nisa li jammontaw biss għal 5%. Waħda minnhom Kimberly Bonnici appellat biex aktar nisa jidħlu fl-Armata. Ma jaqtaw qalbhom qatt, ħassib ħafna ġranet li tgħid filgħod li tgħid hu f'sejra x-xogħol. Imma għamlu kuraġġ u ġifieri tkun wertit fl-aħħar mill-aħħar tħoss li inti tkun proud bik innifsek stess.